Feluq 300 sena mit-twelid tal-Furjana u fl-okkażjoni ta' jum il-festa ta' San Publiu, kull Furjanis iħossu gburi b'dan l-anniversarju. Imma mhux biss għax l-14 ta' April ta' din is-sena sibqa' minqux fl-istorja tal-Furjana bħala l-jum li fih sar il-ftehim bejn l-Arċidjoċesi ta' Malta u l-Gvern Malti biex isir ir-restawr tal-faċċata tal-Knisja Parrokjali u jsirilha id-dawl meħtieġ biex tkun gawduta minn kull min iżur il-Furjana. Dwar dan il-ftehim tkellimna mal-Arċipriet tal-Furjana Fader Charles Cini. Ifisser ħafna għaliex il-Knisja hija tant għażiża għall-poplu Furjaniż biex nagħmlu dawn il-proġetti kbar għandna bżonn żgur l-għajnuna kemm tal-fondi mill-Unjoni Ewropea u kif ukoll il-fondi li jagħtina l-Ministeru tat-Turiżmu u bekk aħna b'dawn kollu nkunu nistgħu nwettqu l-ħolma ta' kull Furjaniż biex naraw il-ġmiel, nerġgħu naraw il-ġmiel tal-faċċata tal-Knisja tagħna, anke wkoll nerġgħu naraw l-iskultura li kien hemm qabel ma kienet twaqqet fil-gwerra, ġifieri għax kien hemm l-iskultura u għalhekk nistgħu ħanerġgħu narawha kif kienet qabel. Il-Ministru Clayton Bartolo tkellem dwar l-importanza li l-Gvern Malti ikompli jinvesti fil-patrimonju li ħaddam pajjiżna. Permessa dan il-ftehim tal-lum se nkunu qegħdin naraw li l-Gvern jagħmel ukoll il-parti tiegħu sabiex tkun restawrata il-faċċata ta' Knisja ta' San Publiu fil-Furjana u anke jkun hemm id-dawl xieraq għal din l-istess faċċata. B'hekk se nkunu qed ninvestu dejjem iżjed fil-komunitajiet, fil-patrimonju u anke fl-identità tagħna il-Maltin sabiex ukoll nagħtu prodott turistiku iżjed diversifikat, isbaħ u anke ta' kwalità lil dawk kollha li jżuruna iżda anke lil Maltin u Lawċin li jżuru dan ir-raħal ferm sabiħ tal-Furjana.